li niġu u nisimgħu dak li hu jkun qed jipprepara għaliex fl-aħħar mill-aħħar dak li aħna nkunu qegħdin ngħidu huwa xejn inqas minn dak li l-Ispirtu Santu jkun qed jipprepara ġewwa fina għax jaf li l-poplu għandu bżonnu. Tajjeb biex wieħed jikber u jissaħħaħ. L-ewwel ħaġa nixtieq ukoll nirringrazzja lill ġenituri spiritwali tagħna ta' din l-opportunità tajjeb illi tawna li ħallewna li nxandru l-messaġġ illi fdawna tajjeb illi tawna din l-opportunità hija opportunità sabiħa. Hija opportunità sabiħa mhux fuq il-pulptu biss aħwa manke barra illi aħna nxandru l-Kristu ġifieri ma jfissirx għax aħna nxandru għaw biżejjed hemm barra l-importanti. Għaw ġewwa importanti għax hawn qed nagħtu li kellha ġol knisja. Imma barra għandu bżonn l-istess mod li qegħdin nagħmlu għaw fuq. Amen. Dow bit-talb, mulej Qaddis nirringrazzjawk ta' dan il-ħin, mulej hu over int Mr. Qaddis u niddikjaraw li inti Spiritu Santu tfawwar din il-kamra mulej. Timlija bin-nar tiegħek u tfawwar il-qlub kollha mulej li ġew biex jirċievu f'isem Ġesu Kristu. Ħalli ma neħorġux l-istess mulej Qaddis bħalma tħallna mulej. Imma noħorġu mnaħtfaw ġodda mulej biktar grinta għalik Mr. Qaddis. Għal glorja tiegħek. Amen. So tpoġġu bil-qiegħda aħwa. U hekk kif għadna kif tlabna jammorru Atti 4, vers 31, fej ħanaraw il-mod ta' kif jaħdem l-Ispirtu Santu. Ħalli qabel inkomplu mixin fiha dil-konferenza narfu kemm jistgħu jsiru affarijiet meta aħna nagħtu glorja lil Alla. Atti 4, vers 31. Kif spiċċaw jitolbu il-post fejn kienu miġbura teżżes u l-koll intlew bl-Ispirtu Santu bdew ixandru l-kelma tal-Alla bil-kuraġġ kollu. Mela aħna hekk kif qabadna nitolbu, hekk kif tlabna il-kamra teżżet. Forsi aħna ma ħassejniex, imma t-teżżiża tal-Ispirtu Santu hemm qiegħda. Għax once li ssejjaħlu qatt ma jirrifjuta li jiġi. Sakemm qalbek hija miftuħa għalih. Illa għaliex l-Ispirtu Santu ma jiġix ġo fik sakemm int m'intix lest li tqaċċad dak li żammek lura. Mill-bidunet minn meta titwielet il-mulej jibda l-ewwel nies jafek qabel ma kont fil-ġuf. Tajjeb, imma meta titwielet il-mulej jibda jipprutfa jdeh fuqek. U l-Ispirtu Santu jibda jagħmel minn kollox biex il-ħajja tiegħek tkun għall-mulej, għall-missier. Illa xuf l-aħħar mill-aħħar huwa ir-riformatur minn ġewwa tagħna. Once li int aċċettajt il-Kristu u ħajjiġi u ħajibda jnaddaf. L-ewwel ma jibda jnaddaf mhux l-affarijiet itqal, l-ewwel ma jnaddaf huma dawk li xi kultant kienu żbalji li meta int kont tagħmilhom kienu regolari, kienu ħfief. Bħal eżempju forsi ħanibda minni, forsi ċajt ħamallu kienet xi ħaġa li kienet normali, f'daqqa waħda tirrealizza li m'għadekx tiċċajta b'dak il-mod. Għadek tiċċajta, għadek iddaħħak ma' sħabek, ma f'daqqa waħda dak iċ-ċajt m'għadux hemm. Inbidel. Filli kien hawn min daħal hawn ġew, filli daħal ipe, filli ħareġ hemm barra u ma reġax taħat takki ieħor għal sigaret. Kien hawn min daħal għad-droga u ħareġ hemm barra jisu qatt ma kien xejn. Daqshekk huwa kbir l-Ispirtu Santu, imma l-ewwel ma jibda jqaċċad dak li fil-verità int qatt ma kellek bżonn. Mhux għax l-affarijiet l-oħra l għadhom ma qaċċathomx m'għandekx bżonnhom ta'. Imma bħalma Ġesu ġiet testjat, illa għaliex Ġesu ġiet testjat aħwa. Meta Ġesu ħadu l-Ispirtu fid-deżert, qabel x'ġara, ħalli nimxu biċċa qabel. Qabel Ġesu qabel ma smar fid-deżert, tammet. Ġi preparat. U x'ġara wara li tammet, niżel l-Ispirtu Santu fuqu. Mela qabel ma inti l-Ispirtu Santu ħajibda jqaċċad minnek, l-ewwel ma trid tagħmel x'inhi? Li inti tiddikjara li Ġesu huwa s-Sid u s-Salvatur ta' ħajtek. Hekk inti ftaħtlu l-bieb. Once li inti ftaħtlu l-bieb, l-Ispirtu Santu ħajinżel, ħajokkupa u ħajibda jopera. Ħajibda jqaċċad u ħajibda jnaddaf. Dak hu s-sabiħ tal-Ispirtu Santu, illi ħafna drabi ħafna minna ma nirrealizzawx kemm jagħmel xogħol, ma nirrealizzawx xi kultant ġieli qas insemmuh. Imma dan qed jaħdem. Dan jisu il-kamera person wara l-kamera. Inti tara l-istampa, imma lil min hemm wara jivvidja minn tixtaraħ. Imma hu jagħt hemm, qed jagħmel xogħol kbir u hekk hu l-Ispirtu Santu. U hekk ġara fuq Ġesu. Ma li niżel fuqu seta' jibda.
Imma qabel kellu bżonn test. Kellu bżonn test Ġesu. Liben Alla l-ħaj għandu bżonn test. Le, imma xorta għadda minnu. U sab ruħu fid-deżert. Li nafu li d-deżert huwa post ibes ħafna li tgħix ġo fih. Impossibbli tgħix ġo fih fil-verità, għaliex tant hemm nixfa, tant m'hemmx ħajja ġo fih, illi impossibbli tgħaddi minnu. U Ġesu rid jgħaddi minna dik in-nixfa. Baqa sawwem, ma kellux jiekol, ma kellux jixrob. Imma baqa miexi. Id-demonju x'għamel mar fuqu biex jattakkah, għax kien jaf li fil-ġisem peress li ma kienx qed jiekol, il-ġisem ikun dajjef. U seta' jaqa'. Imma Ġesu baqa sod. Għaliex baqa sod? Illa għaliex l-Ispirtu Santu kien miegħu. Kien mal-missier. Kien ħaġa waħda. Bħalma smajna l-bieraħ huma ħaġa waħda. Mhumiex inseparabbli, darba ġew separabbli biss. U d-darba li ġew id-dinja ddalmet. Għaliex iddalmet? Illa għaliex il-glorja t'Alla intelet mid-dinja għal ftit sekondi. Imma malli mietu għal kollox mitmum. Dik il-qawwa reġgħet niżlet. U ċartet dik il-portiera li kienet iċċaħħat lili u lilek milli neħtlu fil-preżenza. U dik il-preżenza ma baqgħetx hemm ġew, imma splodiet u ħarġet il-barra. Kienet għadha ma sploditx biżżejjed, baqa' l-isbaħ biċċa. Biċċa li ħafna nies oħra li għandhom Alla tfolots m'għandhomx. Il-qawmin mill-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu. Li malli qamu ma qamxu biss, qamu l-mejtin. U ħarġu rawhom xhieda, testimonjanza ħajja. Ġesu Kristu għandu testimonjanza. Il-Bibja hija testimonjanza ta' Ġesu. Fejn għat-testimonjanza tiegħek? Qed iżomm għalik? Le, għajda, iktiba. Urrija d-differenza li għamel Kristu f'ħajtek. Uri kif l-Ispirtu Santu qabel ma jintaċċettajtu ma setax jaħdem fik. Qabel kont mur tipprova taqra l-Bibja u tgħid hawn qed nifhem xejn u tlaqta fil-ġemp u ma tgħidx kasa. Once li ġie l-Ispirtu Santu tibda tgħid l-istra dix differenza. U hekk bdiet it-testimonjanza tiegħi. L-ewwel ħaġa nirringrazzja lil pastors illi huma nies illi dejjem taw il-kelma minn hawn fuq. Bla waqfin. U llum wieħed min-nies li nixtieq li nonoraw u nirringrazzjaw ħalkemm forsi bħalissa mhux jagħtaw. Huwa lill-pastor. Illa għaliex li kieku ma kienx hu u Pastor Marjella, dil-konferenza ma kienitx issir. Huwa dak il-persuna li ħadem minn wara biex sar dan ix-xogħol. Aħna orrajt qegħdin ngħinuh, qegħdin nagħmlu xogħolna wkoll. Imma hu ħa ħafna ħin minn tiegħu minn mal-familja tiegħu biex din isseħħ. U nixtieq li għalkemm mhux jagħtaw nixtieq li ntuħ ċabċipa wkoll il-pastor għaliex iħobba ħafna l din il-Knisja u jħobb ħafna lil Mulej. U jiena nista' ngħid li bħala missier spiritwali dejjem sibtu hemm għalija, dejjem sibtu hemmhekk biex jgħinna u jonorana. Għalkemm aħna wliedu jonorana. Illa għaliex jgħidilna bħala wliedu. U għalhekk aħna għandna nonorawh ukoll bħala l-missier spiritwali u bħala omna għal Pastor Marjella wkoll. Grazzi Ġesu. Jiena qabel ma kelli l-Ispirtu Santu f'ħajti ma stajtx nifhem x'għamel Ġesu f'ħajti. Ma stajtx nifhem għal xi xmiet, ma stajtx nifhem għal xi ġie fuq din id-dinja. Smajt, ma nistax ngħid li ma smajtx. Għax grazzi Mulej ommi dejjem ħaditni biex nisma'. Imma ir-revelazzjoni ma kienitx hemm. Għalhekk ħafna drabi qabel tagħti ħajtek il-Kristu ma tarakx li inti tista' tibda tinbidel. Illa għaliex ir-revelazzjoni ta' x'għamel tkun għadha mhijiex hemm. Tkun għadha mitfija. Imma once li inti tarafa, once li l-Ispirtu Santu jmissek, dak li hemm miktub isir viżwali f'għajnejk. U għalhekk il-kelma tal-Alla hija ħajja. Għax dak li hemm miktub tarah viżwali f'għajnejk. U aħna llum il-ġurnata qed naraw iktar milli ra ħadd ieħor. Orajt fit-Testament l-Antik raw ħafna. Għax raw ħafna ġubijiet bħal meta ġara fil-każ ta' Mosè, il-biraħ issemma Mosè kombinazzjoni. Meta nfetaħ il-baħar. Meta l-ilma nbidel f'demm. Raw ħafna ġubijiet iseħħu. Imma fit-Testament il-ġdid għadna qed naraw l-affarijiet iseħħu. Dan Alla li kien jagħmel affarijiet u ġubijiet kbar fit-Testament l-Antik. Għadu qed naraw l-ġubijiet tiegħu iseħħu fit-Testament il-ġdid.
L-ewwel weda tiegħu ma jitilqek qatt. It-tieni weda tiegħu il-profesiji li kiteb u għafżana bihom biex aħna narfu li metu ġej aħna nkunu preparati. Qed narawhom iseħħu. L-ibħra jibdaw l-art. Jinqasmu l-art. Nies imutu bla doġġ dejjem jinxteret. Ġenerazzjonijiet jitilgħu bla nuqqas ta' dixxiplina. Id-demonju rnexxielu jieħu dak li xtaq fil-bidu. X'ħadinna lilna fil-bidu? L-awtorità. Id-demonju fil-bidu lilna ħadinna l-awtorità u l-Ispirtu Santu għalhekk jiġi ġewwa fik biex iqaċċa dak li lilek kien iżommok milli tuża l-awtorità li ti Kristu. Għaliex? Għaliex jekk inti għad fid-dnub ma tistax tikkoreġih. Jekk inti qed tgħix fih dak id-dnub ma tistax tikkoreġih. Jien ħa nista' niġi nikkoreġi lil ħija. Meta ħija jiena qed nagħmel l-istess dnub tiegħu. Jekk jiena l-ħija qed nisimgħu jidaj mhux vera ta' ma jidajx. Imma jien ngħid li jien qed nisimgħu jidaj. U qed insemmi lilu għax nafu meta konna żgħar. Mela jekk jien qed nisimgħu jidaj u mmur fuqu ngħidlu isma' bro tidajx. U wara ħin nibda nkanta bla bla bla. Il-listra da kemm huwa għallim tajjeb kemm. Imma jekk inti tikkoreġi fuq xi ħaġa li l-Ispirtu Santu ħelsek minna, ma tikkoreġix għax inti tajjeb, imma tikkoreġi għax Kristu huwa tajjeb. U hemmhekk il-qalb iddub u tinħall. Għaliex? Għaliex inti dik it-testimonjanza li ħadd ieħor għandu bżonn biex jindem u jinżel arkub teħ quddiem il-missier. Għalhekk it-testimonjanza tagħna hija importanti. U jiena kont ngħid illi Alla m'għandux qalb. Kont ngħid li m'għandux qalb għaliex meta kont nara ħafna żgħar tfal imutu jaqgħu u joqtlu nies il xulxin, kont ngħid fejn hu Alla. Għalfejn hawn da kollu. Għalfejn hawn da l-ġlied. Il-Knisja kont immur. Kien hemm qassis, forsi jiena ma kellix relazzjoni miegħu. Imma kont insejjaħlu missieri, ma kien missieri. Le. Għax inti biex jissejħel xi ħadd missier bħalma tgħidilna l-Iskrittura. L-unika missier huwa missierek spiritwali, missierek tas-sema u missierek fl-art. Issejħel ħadd iktar missier tgħidlek l-Iskrittura. Ħafna drabi ġol knejjes il-qasis jinbidel 3 darbiet f'sena. Ejdli inti kif dak ħajerġa' jsipruħu bħala missier. U di jagħmluha l-Kristjani aħwata. Dawk li filli ikunu qegħdin ġo knisja u għax dal-pastor jew dil-pastor l-om spiritwali qalet messaġġ u nigżu da dejjem għalija jgħid kemm hu fitt. Eżempju il-pastor dejjem għalija jgħid kemm hu fitt. Imma fitt għax iħobbni. Għax fl-aħħar mill-aħħar mhux hu li qed jitkellem, mela hekk għandi problema mhux li l-pastor irid imur naffaċċja imma lil Sidi. Jien għandi għalfejn imur naffaċċjah il-Sidi? Le. Għaliex? Għax jekk il-missier jagħti l-imħabba lill-ibnu għad xi darba ħajtieħ xi ħaġa ħażina. Le. U aħna nafu li l-missier lilna ma jtina xejn li bih iweġġana. Ħajġelek tqaċċa ta' affarijiet li tħobb. Iva. Imma fl-aħħar mill-aħħar meta tqaċċathom tirrealizza kemm mingħajrhom inti aħjar. Kemm il-ħajja tiegħek inbidlet u mxiet il-qudiem. Infatti, naraw Luqa 11, vers 15. Sorry, 13. Luqa 11, verse 13. Ġesu kien qed ikeċċi xitan li kien imbikkem. Meta x-xitan ħareġ, l-imbikkem tkellem u n-nies staġbu. Iżda xi wħud minnhom qalu bis-saħħa ta' Belzebub, il-prinċep tax-xjaten qed ikeċċihom ix-xjaten. Oħrajn biex iġarbuh riedu minn għandu sinjal mis-sema. Iżda hu intebaħ x'kienet il-fema tagħhom u qalilhom.
kull saltna maqsuma fiha nnifisha issir ħerba u taqa' d-dar fuq oħra. Jekk ix-xitan ukoll kontra tiegħu innifsu, li hu kontra tiegħu innifsu, illa għaliex bis-saħħa tiegħu ħafna minna iktar nimxu l-qudiem, illa għaliex hu baħnan fil-veru sens tal-kelma, għax bħalma jgħidu, ix-xitan m'għandux ħalib. Ovvjament m'għandux ħalib. Tafu għala? Ħadd ma jaf. Jekk jgħat l-infern fin-nar, dan ixiflu l-ħalib x'baqalu. Ġifieri, għal darba l-Malti għandu raġun. Ix-xitan m'għandux ħalib. Mhux ħajtik żgur. Veru jagħmlulu ras ta' muntun ma mhux ħajtik ħalib. Tajjeb? Ġifieri tistennawx ħalib, il-benna u hekk qiegħda Malta, hi tista' tik il-ħalib, jew il-freezing flag. Tajjeb? Issa bl-iskema wkoll tajjulek irħas. Ġifieri tfittxux tax-xitan. Ejja. Malli marru daw qalulu, isma' għax inti tax-xitan, qed tkeċċi x-xitan mal inti bħalu. Irid tkun iblaħ. Tkun miġnun, immaġina inti sejra l-gwerra u toqtol is-soldati tiegħek. Darba rajt filmek. Kien hemm wieħed qabad il-bażuka bil-kontra biżbal spara bil-kontra. Xaqatel il-sħabu minn għalih li sejra l-ġlied u jsabruħu waħdu. U tani talima tal-Kristjaneżmu dan. Tani talima, għaliex? Kif inti tista' toħodha kontra ħutek u tistenna li fil-battalja tiegħek fit-triq id-dejqa ħatasal. Għax fl-aħħar mill-aħħar aħna aħwa għalhekk qegħdin ta' biex aħna ngħinu l-xulxin biex ħin wieħed ikun miexi u jaqa' ħanqajmuh. Jew jekk ikun ħajaqa' inżommuh. Għaliex? Illa għaliex l-Ispirtu Santu żamm lilek qabel. Waqqaf lilek. Għalhekk it-testimonjanza tagħna u t-testimonjanza ta' Kristu hija importanti. Ma neqfux, ma nibżawx. Ħafna nies hemm barra jibżaw jiġu għaw. Jibżaw jiġu għaw għax jaħsbu li aħna kif ħajaħtlu minn dak il-bieb ħanħarsulhom bl-ikraħ. Għaliex? Għax xi darba qatlu, xi darba serqu, xi darba forsi kienu l-ħabs. Id-dinja mbarra xi kultant ma taċċettax il-kulħadd taħwa. Ma taċċettax il-kulħadd, ma tagħtix opportunità lil kulħadd. Imma Kristu jagħti dik l-opportunità. Mela aħna once li daħal minn dak il-bieb, nonorawh il dak il-persuna. Bħalma il-missier meta liben il-ħali telaq u reġa' ġie, ma staqsih x'għamel, imma onorah billi għamel festin u ċelebra il-welcome back tiegħu. U Kristu l-istess jagħmel fis-sema. Meta dħalt int, fis-sema saret festa. Festa enormi u ferħ kbir, l-istess ferħ bħal meta Ġesu ġie fuq id-dinja. Daqshekk jifirħu l-anġli bik. Daqshekk int importanti, apparti li għadna kif għaddejna minna fejn ħafna nies ftakru bħalissa minn xi ġadda Ġesu. Ħafna minnhom marru jaraw il-purċissjonijiet u għadu jitħassru l dak ir-raġel li beda jaqla aswat, li minflok id-daqqa bdewetu għalilu bdewetu mal-art. Aħseb wara kieku raw lil Kristu. Imma x'm'għandhomx revelazzjoni. Ftit wara li rawh miexi bis-salib il dak il-bniedem, kemm xejn ma qalux anke kontrih. Għax ara kemm ma jagħmilx sew il-parti da. Ħadd parset jaqla aswad basta sejrek. Imma li kieku jiftakru minn xi xadda Ġesu bħalma tgħidilna Iżajija 53. Lejn dak il-bniedem ma jħarsux b'dak il-mod. Mhux qed ngħid li dak il-bniedem sar Ġesu ta'. Imma bħalma rajna f'salbu grazzi mulej għall-aħwa kollha. Tista' tara d-differenza illi tara l-bniedem li kien Ġesu għaddej minn xi xkien għaddej ma tniffis darba. U aħna xi kultant l-Ispirtu Santu jiġi biex inaddaf minn ġofina. Nibdew nagħlqulu l-bibien taċ-ċelel. U nibnu ċ-ċelel f'qalbna. U dawk iċ-ċelel ma jwasluk imkien ħlief għal triq waħda għall-infern. Għax inti ma tista' tkun qatt ħieles jekk ma tħallihx jeħilsek. Jien ma nistax ninħeles, mhux bil-fors. Trid tinħeles. Iwa jew le? Taħseb. Ma għalfejn ħriġtaw ruħi biex tieħu kedda għal xejn u toqgħod titmiegħek mal-art għal xejn. Biex tagħti kedda lill-paster u jqgħod jaħli l-ħin miegħek. Aw ħafna ħwali jridu jirċievu, għod bil-qiegħda.
U għatem, xint id-deċidi li tinħeles, uħroġ qoddim u nħeles. U għans li nħelist, eħx ta' meħlus. Mela terġa' toħroġ bil-bib u tgħid il-laħwa l-lejla ħanerġa' noħlom ikraħ. Il-laħwa ħanerġa' nara l-kont tad-dawl. Le, int ħriġtem barra u għejt li int meħlus u eqpa meħlus u għamel bħal mamlu n-nista qablek fl-iskrittura. Murem barra u l-kull min tara fi triq waqfu, ħajaħdwak ta' miġnun. Ħalli jagħmlu storja bik, ħalli tidher anke fuq l-aħbarijiet jekk hemm bżonn. Ejdulhom jien Kristu ħelisni. Ħalli għodduk ta' miġnun. Daqshekk, Kristu għaddew iktar minni ta' miġnun. Mhux hekk qalulu mut, mhux inti tissejjaħ lilek innifsek is-sultan. Inti s-sultan tal-Lut, kemm bes qulu s-soldati wajruh. Imma x'inteżżet l-arċimmit fuq is-salib ma tkellmux. Kemm kienet iktar jibsa. U hekk ħajjiġri ftit żmien ieħor ta' aħwa. Kemm qed jgħajruk miġnun lilek, ma x'ħin fil-li jkunu qegħdin jarawkom mhux ħajrawk iżjed x'ħajamlu. Meta l-Ispirtu Santu tħallih jopera, kull fejn tmur, is-saltna Alla tinżel. U kull fejn tmur jekk huwa l-post tax-xogħol tgħidli għax jien fuq il-post tax-xogħol m'hemm ħadd Kristjan. Jien bdejt ħadd ma kien hemm Kristjan fuq il-post tax-xogħol. Ħadd. Imma x'in il-fis l-għadba, dak il-ħin stess iddikjarajt qed tela dil-għadba f'isem Ġesu Kristu minn hawn il-ġewwa tittati onorazzjoni lilek mulej. Illa li x'jekk jien jagħtaw is-saltna tiegħek tittiġi anki hawn. Mill-bqija mhux posti. U grazzi mulej il-maġġoranza tagħhom semgħu. Biċċiet minnhom ġew. U kull darba li jkollhom domanda fuq Kristu isaqsu. L-unika ħaġa li żommhom lura għax river of love ta' dak li rqiq miskin. Għalli li ma jgħidulix tal-imbaċċa x'naqa. X'tagħmel hu? Mhux it-tort taħħit titmani tajjeb, tgħodux tħarsu lejja, ejja. Ħalli ndaħħalha fl-istorja. Il-mara tiegħu jgħidlek fit-tajjeb u fil-ħażin, f'kollox, allura semmiha wkoll, mhux hekk. Mhux hekk. Mela jeqgħu lura dan kollox jissemma river of love. Għax il-passer lilhom iniggiżhom. Isma' fl-aħħar mill-aħħar jekk qed idejqek, taraħx il-programm ta'. Għax inti qed bagħti mhux jien. Għax inti li qed tisma' qed issir kontabbli quddiem Alla. Għax issa l-verità tafa. U hemm barra l-verità jafuha. Il-maġġoranza l-verità jafuha. Għax grazzi mulej ħabbejtek taraħ kważi Malta kollha. Mela l-verità żgur li semgħuha. Żgur. 100% semgħuha. Żgur. M'għandhomx għal xiex jaħsbu. U jiena ngħid waħda li nonoraw il dawk in-nies li qegħdin eżempju bħal ħabs. Fejn qegħdin ixandru l-Kristu ġol ħabs. Pawlu hekk għamel. Pawlu l-Apostlu meta kien il-ħabs dejjem kien jibqa' jfaħħar il-Alla. Kontinwament. U x'ġara darba minnu waqt li qed ifaħħar il-Alla. Il-qawwa tal-Ispirtu niżlet. Infetħu l-bibien taċ-ċelel. U l-ħabsin baqgħu hemm. Ħadd ma ħarab. Għaliex? Illa għaliex il-karba li kellu huwa l-Ispirtu tal-Alla niżlet f'qalbhom u bidlithom. U hekk qalbek tista' tqaċċa dawk iċ-ċelel. Jekk f'qalbek issejjaħ l-isem tiegħu biss, ħajjinżelu jiftaħhom. Jien kont insaqsi lili nnifsi għalfejn miet Ġesu. X'inhi r-raġuni? All right. Għax iħobbni. Imma naħseb li f'moħħi ma kienx biżżejjed. F'moħħi kienet għadha just all right. Mhux hekk suppost aħna nħobbu lil xulxin. U stess qala, ħobbu lil xulxin bħalma ħabbejtkom jien. Mela ġust iħobbni għalija kienet għadha m'għamlit sens. Imma meta għaraft illi hu miet biex itini t-teżor lura li ħad lid-demonju ma trid itini t-teżor tal-missier, hemmhekk ir-revelazzjoni kibret. L-imħabba li kienet jorini kienet imħabba ħafna ikbar minn dik li ġast kont naħseb fiha jien. Għax jien dak iż-żmien kont inħares lejn l-imħabba bħala ġast l-imħabba tal-bniedem. L-imħabba tal-bniedem xi kultant taf tweġġak. Xi kultant tkissrek u tfarkek u tispiċċa titfak fi żmien fejn minnu ma tkunx kapaċi tqum. Għax ma jkollokx il-Kristu l-essenzjal fiha.
U waħda mit-testimonjanzi kif jaħdem il-mulej meta tagħtuh u tonoraw anke l-Ispirtu Sant huwa fl-evanġeliżm. Meta tmur tevanġelizza, tmurx tevanġelizza biex tgħid mort. Imma mur qalbek lesta biex tagħti u dbierek il-min ħatkellem. U meta tmur dbierek il dak il-persuna qabel itlob għalih. Ibditlob ma' triq tiegħek intu sejjer. Ibda ddikjara li l-mulej mhux ħajbatek fuq kulħadd, imma ħajbatek fuq dak ix-xaħat li xi ħadd mur fuqu u ħajmissu. U taħdem aħwa, emnuni taħdem. Darba wara l-iskola, għax it-testimonjanzi huma importanti bekk ħanejda. Kont immur, kont ninżel il-belt biex niġi l-fellowship u jienu sejjer il-belt kont naqbad 4 kodba tal-wedda ta' Ġesu Kristu, 4 żgħat bil-klim. U kont ngħidlu malej daw l-4 bierek il-xaħat bihom. Kont ngħidlu ma tantx għandi ċans, imma ċans li għandi ħudu. U jienu nieżel nara mara f'nofs il-belt hekk kienet wieqfa, titċassa l-emmulaw u jiena ġo fija ħassejt mur u kellima. Bqajt miexi. Evangelizzajt ma' xi ħadd ieħor, persuna oħra. U kien baqa' l-aħħar ktieb. Forsi għaddew nofsija. Dil-persuna ħafret ħofra tippassiġġa fl-istess biċċa. Kienet għadha hemm. U jienu tiela ħassejt li għandi nerġa' nieqaf inkellima. Qedlu mulej qedlu jien mhux ħan nirreżisti dak li titagħmel. Qedlu fidejk. Qedlu hu overint u għamel dak li glorifika lilek. U mort, għettela sinjura, għettela ma nafekx, għettela ma sidi għafek. Għettela u jridek lura. Għalt li kif taf. Għettela saqsi lilu, mux lili. Għettela ma naf ċert li jridek lura. Għalt li jena għalt li għadni kif tlaqt minn ġo knisja. Għalt li għax ġo l-knisja ma rajt il-ħadd li jirrispettani bħala oħtu. Ma jagħtux kasi. Għalt li l-uniku wieħed li jkellimni dak li jaħsel it-toilet. Għettela dak huwa l-ikbar servjent. Għettela x'Kristu stess serva l-iktar, billi tbaxxa l-iktar. Għettela jekk ikellmek dak huwa tiġa ħafna. Għettela x'dak qalbu edem. Għettela għaliex? Għettela x'fl-aħħar mill-aħħar imur biex iservi u Kristu hekk irid ġol l-Knisja tiegħu. Servjenti. Servjenti buliet ta' re. Jiġifieri ma jfissirx għax forsi tmur taħsel it-toilet jiġifieri inti waqgħid baxta. Grazzi mulej parti mit-testimonjanza tiegħi hi hekk bdejt. Marju jiftakarni ngħinu jaħsel it-tazzi fil-bar. Kont ntir biex nagħmel l-affarijiet. Għaliex? Għaliex fl-aħħar mill-aħħar li s-servi u sabiħ. Li s-servi l-ħutek u sabiħ. Mux il-ħutek biss, anka l-pastors tijak. Forsi il-pastor jiġi jitolbok kafe. X'tamilunu? U tbierku bieħ. Il-fat li inti s-servi u taqdi, jena waħda mill-affarijiet li nieħu pjaċir f'ħuti, ma ħansemmiħax huwa wieħed minn ħuti żgur. Marju, nieħu pjaċir bieħax naf li huwa wieħed minn dawk li jservi ħafna ġo din il-Knisja. Grazzi mulej għalih u kollox. Li għallimna ħafna. Għax kull darba li rajtu jiservi qatt ma smajtu jgerger. U dik għenitni li b'kull darba li servejt, speċjalment fil-kamera, su hekk ma ngergerx. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar, araw it-testimonjanza aħwa. Araw kif it-testimonjanza tgħinek tikber. Testimonjanza taħuk ibirkek. U aħna nbirku lura lil xulxin. Nieqfu naħsbu li aħna ma niswaw xejn. Għax naf li dan huwa wieħed mid-dubji li d-demonju jpoġġilek fuq moħħok. Int ma tiswa xejn. Int mhux bil-qiegħda tmur il-Knisja. Inti tiswa ħafna. Għax il-fatt li inti jagħtaw ħadd ieħor ħajamel kuraġġ. U jekk żbaljajt, mort lura u lil mulej abbandonajtu llum tħalli jixhem. Illum erġa' mur iġri lura l-ewwel imħabba li kellek. Għax hija dik l-ewwel imħabba li ġelek tqaċċat kollox. Fil-bidu x'tagħmel malli tagħti ħajtek il-Kristu. Tinsa dak kollu li xi darba kont tgħid li rridu ma jinteressanix xejn ħadd ieħor. Malli tagħti ħajtek il-Kristu dawk l-affarijiet tinsihom.
toħroġ hemm barra u tibda xxanda lil Kristu. Tkun trid tmur kuljum il-fellowship jekk jista' jkun. Jekk il-bib magħluq tipprova tkissru biex tidħol. Anke jekk m'hemm xejn biex tmur ġol fellowship biex tisma'. Għax l-ispirtu tiegħek ikun aċċan. Ikollu bżonn l-ikel. L-ikel li l-Ispirtu Santu jtijulek. Infatti meta tmur tevangelizza, l-ewwel evangelizzazzjoni tiegħek tirrealizza li nofs l-affarijiet li qed int ma kontx tafhom. Meta jiġu ta' fuqek u jakkużawk, x'qallek? Għallek jienu l-avukat, ħalli fidi. Tinkwetax. U nassigurakom li taħdem. L-ewwel darba li tkellimt ma' persuna li hu f'awtorità. Għax b'sart li ħankellmu kif kellimtu. Da prattikament konna żgħażagħ, kont qed ngħin ġiex żgħażagħ, waħda minnhom kienet fajla, kienet ġiet hawnhekk, kienet fil-vizzju ta' droga, kienet anka prostituta wkoll. U jiena evangelizzajtilha l-Kristu tajta lil mulej. U l-ġenituri tagħha qalu wara li waqfet tagħmel dan kollu, wara li waqfet, mhux sakemm qed tagħmilhom wara li waqfet. Iddeċidew imorru għand xi ħadd li hu fl-awtorità. Għax daw kienu ħbieb ħafna tal-isqof. U marru għandu, qalulu ma nafx ġarala t-tifla, qed tiblieħ. Għax kuljum bil-kanzunetti jgħidu. Alla fimni, alla tal-parties ma tafx kif huma int. Allura parties. Allura dit tfaħħal il-alla qiegħda. Allura all right. Allura ma wiwa għallhom mhux tajjeb. Allura ma mhux biss ta'. Allura diġet tiġi d-dar għax waqfet pejjepiet ridna nieqfu aħna. Għax aħna ma nitolbux fil-ħodu trid tiġi titlob magħna fil-ħodu. Allura ma nafx, allura naħseb qed tiġġennen. Di qed tgħidilna ta' mek nafa l-istorja ġifieri. U da, alla mala. Allura maretta dak il-mixnun ta' River of Love. Sabu n-numru ta' min kellem għal-aħħar kien tiegħi. Għax kont għadni kif tajta vers biex tużaħ fuqha, Psalm 91, biex tajdu kuljum. U ċempilli. Għalli hello? Tlu hello? Tlu min inti please. Għajin l-eċċellenza tiegħu l-isqof. Għetlu tajjeb, għetlu jien t-tifel ta' Kristu, x'għandek bżonn? Jekk u eċċellenza jien t-tifel ta' Kristu. Għalli isma, għalli wiwa, għalli mela ħana sal għal-punt, għalli għaxi ma ħobx intawwal. Għetlu tajjeb, għetlu forsi ma jaqdux in-nies waqt l-onomilija. Għalli isma, għalli di x'għamiltilha? Il-min? Għalli l-di. Insomma, għalli isima, xillum ma diċ tiġi għawbek mux ħansemmi l-isim. Għalli tista' tgħidli x'għamiltilha? Tluġin x'għamiltilha? Għalli għax di, waqfet pejjeb, waqfet hekk. Għetlu glorja l-Ġesu, xi trid iżjed? Għalli ma diet tiġġennen ta' għalli diet mur tgħid lill-ġenituri tagħha biex jibdew jaqraw hekk, jaqraw il-bibja għalli ma tax li dik tħawdek. Għetlu hu break ta'. Għetlu jien naħseb int minn xi sew. Għalli għala, għetlu l-bibja tħawdek. Għetlu ma l-intix inti tipprietka ruħi. Għetlu ktib ieħor, għetlu s-safejna fien inti suppost il-bibja tipprietka. Għetlu l-istess ktib li inti tajja li tħawdek. Għetlu inti xerf taħseb li għandek iżjed minna dik it-tfajla. Għetlu mbel zero. Għetlu tafal xiex. Għetlu xek li kiku għandek il-revelazzjoni tal-Ispirtu Santu dik qatt ma tgħid li tħawdek. Kont għadni nibda ma kontx nafhom daw l-affarijiet. Imma l-Ispirtu Santu jitkellem minn fommok. Jaħdem. Għalli jara, għalli niqfu għaw, għalli ma msomma, għalli di, għalli mux qed tagħmel sew. Għetlu mux hekk nagħmlu. Għetlu għajja mmorru qudiem xulxin, għetlu ġib il-bibja miegħek. Għetlu ġib il-bibja miegħi. Għetlu mpoġġuha qudiemna li hija ħajja. Għetlu li ma tistax tgiddiba. Għetlu inti jgħid li fejn jien qed nisbalja. U jien ngħidlek fejn int qed tiżbalja. Għetlu ma minn minna tiżbalja. Grazzi mulej di l-pastor għalli mieli u nozza. Ma tiegħi tafax kemm il-darba ngħidiela. Li jekk jien żbaljajt hawn fuq. Hawn fuq irrid nitlob skuża quddiem kulħadd. Jekk żbaljajt hemm nitlob maħfra hemm. Illa li inti tumilja ruħek. U anke jekk stess ma żbaljajt xi kultant li titlob skuża mhijiex ħażin. Kristu talab skuża għalina anke jekk ma kellux għalfejn. Għax qallhom missier ħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Ma kellux għal xiex jaħfer dak il-ħin. Għax dak il-ħin missu kellu rabja kbira għal dawk li sawtuh u dak li salbuh. Imma permessa dik il-kelma missier ħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu.
il-ħallil it-tajjeb dalleħ u qal lu Ma'allem, ħudni miegħek. U dak il-ħin stess Ġesu nesa x'kienet jagħmel fuq dak is-salib dak il-bniedem. U qal lu l-lejla stess. Ma qallux indem l-ewwel. Qallu l-lejla stess tkun fil-ġenna miegħi. Ma qadx isaqsih x'għamel, ma qadx isaqsih min xiex u għalfejn salbuh. Qallu l-lejla stess ejja miegħi. U hekk jgħid lilek. Jekk inti għadek ma bdejtx timxi f'din it-triq u ilek tiġi, Ġesu qatt ma ħajqaf jgħidlek ejja miegħi. Imxi, tlaqna ejja ħammorru. Ma jaqafx. Ma jaqafx li l-ewwel wieħed jagħmel li kuljum għax kuljum niżbalja. Kuljum. Perfett minix. Hemm hu jgħix ġo fija u għalhekk nindem għax ma rridux uħossu skomdu l-Ispirtu Santu. Ma nixtiequx li jiġi mument li ma jużanix. Għax fl-aħħar mill-aħħar jekk tinnota kemm hawn vessi li bħalna. Għal hemm barra. Ftit. Fejn il-ħażen li hawn illum hemm ftit. U l-Ispirtu Santu irid jaħdem, irid jidher. Il-bieraħ grazzi mulej minn kull minn pritka jekk naraw minn xinbdiet il-pritka fil-għodu sa xinwaslet fil-għaxija il-messaġġi baqgħu jibnu fuq xulxin. Għax l-Ispirtu Santu bħal medna fil-bidu jiġi u jibda jibni. Biċċa. Mela, grazzi Ġesu. Ejja mmorru l-ewwel Korintin 1. L-ewwel Korintin grazzi Ġesu. L-ewwel Korintin 6 vers 19. L-ewwel Korintin 6 vers 19. Grazzi Ġesu. Glorja lilek ħuda inti biss ma lej qaddis. Dan il-ġisem kemm qed tibżalih? Kemm qed tipprova tħallih pur? Kemm qed tipprova tħallih nadif? Hija tagħmel affarijiet fuq dal-ġisem li jħamġuh. Illa li din l-iskrittura tgħidilnek. Jew ma tafux li ġisimkom huwa t-tempju tal-Ispirtu Santu li jinsab jammar fikom li għandkom minn Alla. Ma tafux li intom x'tagħkom infuskom. Aħna maħniex tagħna nfusna ħwa. Aħna li Ġesu għednielu ejja użani. Milna qudiemu biex jużana. Mela dan il-ġisem rridu nibżaw għalih. Jekk inti marit, oħroġ urċi fit-talb. Tħallix il-mart ikissrek billi jħallik f'oppressjoni sakemm iwaslek għal-mewt. Għax fl-aħħar mill-aħħar id-demonju dak joffri. Mewt, gideb, rabja u dawn l-affarijiet kollha jwasluk għal-mewt. Mela tħallih xi waslek għal-mewt. Oħroġ urċi fil-fejqan. Tox tgħid għax jiena subajja żgħir għandi uġani, oħroġ urċivih. Tħallih xi kompli kiddek. Oħroġ urċivi. Ħalli dal-ġisem iżommu nadif kemm jista' jkun. Il-mart mhuwiex postu fuqek. Għax dan huwa t-tempju tal-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu ma jistax jgħix fejn hemm id-dlam, imma jgħix fejn hemm id-dawl u inti id-dawl. M'għandek bżonn nebda power station oħra. Laqqas pajpijiet xejn m'għandek bżonn, ħaġa waħda. L-Ispirtu Santu, il-sidek Ġesu Kristu u li għamilt ħallih warajk. Daqshekk jaħdem l-Ispirtu Santu, daqshekk qajmek l-Ispirtu Santu fil-għodu, hekk titqum bi grinta fil-għodu u mejtin illum ħammur u wassal il xi ħadd għalih. Spiritu Santu hu over int. Mexxini inti gwidani int u ħalli fommok fommi. Minn fil-għodu u tħalli xejn itelfek milli tara l-viżjoni li qallek Kristu. Jekk Kristu qallek ħoħsib il-dan huk għax dan ħajasal. Jiġri x'jiġri inti qbajt anke jekk tara ħed jerqed dan ħajasal. Għax dak li tiddikjara int isir fl-artu fis-sema. Missierek hekk wedek li hu fis-smawiet u l-wedit tiegħu huma ċari bla dubju.
Illa għaliex u wedna li ħajqpa' magħna sal-aħħar żminijiet. Grazzi mulej ġod il-Knisja għadna naraw il-fejqan kull ġimgħa. Ħelsien kull ġimgħa. Nies jagħtu ħajjithom kull ġimgħa. Għax Sidi Ġesu Kristu huwa ħaj, mhuwiex mejjed, qam mill-imwiet. Mela jekk dan Ġesu li hemm ġo fija li ħallini nagħmel dal-mod, hekk jaħdem bik. Teqpax mejjed, teqpax rieqed, teqpax tibża. Tagħmilx bħal mamlu l-apostli. Kellhom raġun jibżaw għax beżgħu li ħajoqtluhom. Kellhom raġun għax mhux faċli. Għax daw filli kellhom kollox magħhom, filli teħdilhom. Imma li reġgħu rawh iqum kien għadu mhux biżżejjed. Reġgħu rawh qudiemhom. Reġa' derilhom. Mar fuqhom u qallhom jienu. Għallhom jekk tridu araw għandkom il-provi. Missu. Għadu sal-lum itik daw il-provi. Ejja misni uħu u rċievi. Għadu jagħmel għallum. Għaxu ta' kelma. Umbat għallhom imma jien ħajkolli mmur. Ġej it-taksi għalija ħajkolli nitlaq. Għad nistenna Bolt. Niżlu l-anġli għalih u tellawh magħhom. Imma l-weda li tagħhom forsi huma bdew jiddubitaw li mhux ġejja. Imma x'għamlu telgħu fil-kamra ta' fuq u bdew jitolbu. X'ibdew jagħmlu? Jitolbu. Mela jekk inti għandek xi weda li Kristu tak u għadek minn tixtarax forsi għajnejk għadhom magħluqin, itlob ħajinfetħu. Għax fil-verità jedem. Ġas kellhom bżonn jaktivate jawa. U f'daqqa waħda raw il-sna tan-nar niżlin illa għaliex l-Ispirtu Santu għandu nar li ma jintefix. U malli niżel dak in-nar bdew jaqbdu. Dik il-kamra teżżet. In-nies indunaw li ġrat xi ħaġa li qabel ma kienx hawn bħala. Hekk jiġri ġol knisja ħwata. Aw taf kemm jgħaddu nies il-ħin kollu bil-karozzi. X'in ħadd tinżel dik il-qawwa hekk jiġri f'isem Ġesu Kristu. Iħossu dik il-qawwa u jeħtlu jaraw minn fejn ġejja. Bħalma qalu anke nies satanisti stess. Qalu meta kont immur biex nattakka l-Kristjan. Rrid noqgħod mil il-bot minnu. Għax il-qawwa li kont inħoss kienet tkun kbira li żommni. Iġifieri inti kull darba li d-demonju ħajinżel u ħajjiġi biex jaqbdek, x'in ħajasal għal miegħek ħajjeħel. Ma jistax imissek, ma jistax jitfidu fuqek. Għax miegħek hemm il-qawwa u l-glorja tal-Alla tammar. Halleluja! Kemm inti kbir mulej. Ma jersaqx. Ma jersaqx. Daqshekk inti qawwi fi Kristu. Li d-demonju x'in jarak irid ibaxxi rasu. Mhux għax inti ta' għax fik hemm id-dem ta' dak li rifsu. Mela jekk jgħid fik dak tibżax iżjed. Hemm bniedem qed jinħeles tibżax. Ma jista' jagħmellek xejn. Għax joħroġ u jidħol ġo fija. Mela kemm hu ikraħu ma rridx narah. Ma rridx narah. Hekk jagħmlu. Hekk jagħmlu. Imma intu tagħmel hekk tkun qed tonorah dak id-demonju. Għax qed jagħmel dak li dejjem xtaq. Inessik l-awtorità li għandek fi Kristu. L-Adam u Eva ħadilhom l-awtorità. Ħadilhom. U l-lum jekk tinnota ħada lilek u lili. Prova qabel ma tajna ħajjitna l-Kristu. Għax issa mhux ħajrnexxielu. Imma qabel ħadinna u ħafna nies barra ħadilhom ukoll. Ħarsu lejla l-liema. Għadhom jistgħu jikkoreġuhom it-tfal. Il-ġenituri għadhom jistgħu jikkoreġuhom it-tfal. Taf għaliex? Taf għaliex il-politikanti jridu jagħtu drittijiet lit-tfal? Mhux għax iħobbuhom ta'. Insa! Jien mhux qed ngħidlek teħxab ħassru ta'. Għax, ifhimni. Xorta tkun Alla qed jabborixxi lilek għax jgħidlek hu stess li min imissil dawn it-tfal qed imissili. Imma li inti tiddixxiplina mhuwiex ħażin. Fl-aħħar mill-aħħar id-dixxiplina tagħmlek mara u raġel. U tkabrek. Kristu bekk jiddixxiplinana għax iridna nisa u irġiel tiegħu. Imma fid-dinja hekk qed jagħmlu. Fid-dinja din jaqbdu u jneħħu drittijiet. Fejn qabel kont tara pulizija bniedem ibaxxi rasu,
Illum kemm ma jmorrux jitfgħu sidierhom mal-pulizija u jgħidulu int minn xejn. Ħarsu bliema mod id-demonju qed jaħdem hemm barra. U dik hija testimonjanza biżżejjed biex malli tidħol u tara l-bidla fik tirrealizza kif jaħdem l-Ispirtu Santu. Illa li tibda tara fl-awtorità u tissottometti għaliha. Li inti tissottometti ruħek għall-awtorità hija importanti. Xi kultant jaf ma taqbilx magħha. Xi kultant mhux dejjem faċli. Għax inti tgħid imma forsi m'għandux raġun, imma inti ma tkunx taf il-mulejx qallu biex jagħmel. U jekk fl-aħħar mill-aħħar huwa sejjer żbaljat, mhux int li ħatmur żbaljat sakemm, għax importanti nagħmlu side note, sakemm dak li qed jgħidlek mhuwiex kontra l-Iskrittura, Għax jekk dak li huwa qed jgħidu kontra l-Iskrittura, inti mur sibu. Mhux tieqaf tiġi ta' mur sibu, ftakar li dak bniedem bħalek. Mur sibu jgħidlu brother, pastor, jien fuq dil-biċċa ma naqbilx. Għax naħsebha wara fl-Iskrittura qiegħda mod ieħor. Grazzi mulej il-pastor tagħna u wieħed minn dawk il-pastors li joffri jenna di. Qatt ma kelli għalfejn nagħmilha biex inkunu ċari. Qatt ma kelli nagħmilha mal-pastor, qatt. Għax grazzi mulej dejjem qal dak li hemm miktub. U min ilu jiġi hawn jekk inti veru temmina di għalli jdejk u jgħid veru grazzi mulej għal din il-ħaġa. Amen. Amen. Bekk il-Knisja tagħna qed naraw il-frott. Bekk kull min jiġi hawnhekk minn barra jgħidlek jien laqqas ikolli abtit nitlaq. Għax meta ir-ras tal-Knisja timxi fuq ir-ras li huwa l-missier, l-art timxi magħha. Id-dilja tikber u tagħmel il-frott u l-frott ikun ħelu. U l-ebda siġra ma tinxef sakemm mhux għax hi marida. U grazzi mulej ħadd minnkom hu marid. U jekk inti għataw u għandek nuqqas illum farfru bħalma Pawlu farfar il-lifa. Daqshekk huwa faċli. Ibsa forsi biex titlaqa. Għax forsi maqbuda sew miegħek. Ma daqshekk hu faċli tfarfara. Ngħidin u naħorġu għat-talb. Ħalli ma neħux ħin lil mulej u lil tawarajja. Darba konna din nistadu. U waqt li din nistadu, tellajna ħuta u titla' brama. U din il-brama oġoba tiġi toħod li bidi. Ġiet fuq idi. Ridet il-barka wkoll naħseb. X'inġiet weħlet ma jdejja, weħlet. Aw il-maraxut tagħha din minix nikdeb. Weħlet. Issa aħna nafu li meta brama teħel miegħek l-ewwel ħaġa li tagħmel tħallilek marka. Marka. U dak il-ħin l-ewwel ħaġa li ġieni f'moħħi kienet Pawlu farfara l-lifa. U ddeċidejt infarfara. U neħħejta. U sakemm kien hemm il-kunjata magħna maret tfittex l-affarijiet biex tidlikieli biex ma tuħux da. Qed m'hemmx għalfejn tidlek għax fidi m'għandi xejn. Azzjoni ta' ftit sekondi taktivejti għal fidi tħalli l-Ispirtu Santu jaħdem u l-għadu ma jagħmellek xejn. Daqshekk huwa kbir il-mulej aħwa. Daw ma affarijiet żgħar li tinsemmi ta' ma tinsemmi xejn kbir. Imma l-affarijiet żgħar jagħmlu l-affarijiet kbar. Amen. Grazzi mulej. Grazzi l-Ispirtu Santu li jaħdem u nixtieqkom illi tagħmlu kuraġġ, tħarsux lura u ftakar biss minn xi xqalak il-mulej u użaħħa ma' ħutek. Tħallix il-ħutek jerqu. Għax bħalma Kristu jikbi għalihom, hekk għandna nikbu aħna wkoll. Għax aħna wliedu. U rridu nonorawh. Amen. Nistgħu nqumu bil-wieqfa jekk jogħġobkom aħwa. Ryan, tista' tagħmel lieli please? Thank you. Mela, nirringrazzjakom li segwejtuna aħwa u f'isem Ġesu Kristu tkunu maħsula bid-dem ta' Kristu u jalla li l-kelma kienet għalik
birkitek u fawritek biex inti tagħmel kuraġġ u nistiednek ejja u kompli jisma' l-messaġġi. Tħallix ħin ieħor jgħaddi. Itlaq minn fejn jgħat u ejja ħadd tisma' u tirċievi f'isem Ġesu Kristu. Amen. Amen. Aħwa nitlobkom tal-qu għajnejkom